يمتي زامي فيل يدل الميمو وعنده باسيون كبيرة للتراكيات. دل باسيوني نمتا قنزيري دايم كنت اترات لي انجيني كبار ولما جرناتا الشوقاتي هي صارت الرياضة. L-insuq daw tip ta' ġenni kbar huwa soddisfazzjon kbira lija, biss ma mhux faċli li suq hawn Malta. It-toroq fil-bliet u l-irħula tagħna huma dojoq, hawn ħafna karozzi u hawn problema kbira ta' parking. Il-ġurnata tipika tiegħi hija li hum għall-ħabta ta' 3:30 ta' filgħodu, niġi hawnhekk insib it-truck lest mobbi bil-merkanzija u noħroġ fuq id-destinazzjoni tiegħi biex inqassam dik il-merkanzija. Il-ġurnata tiegħi jiena nżur supermarkets, barijiet u restaurants. U pressu poku nagħmel bej 15 u 25 ħanut. Il-kumpanija li naħdem għaliha jien Farsons tipproduċi birra, soft drinks u ilma. U dawk huma l-prodotti naqassam huma matul il-ġurnata jien. Il-kumpanija Farsons tiġi taw il-vetturi ġodda u x-xufiera huma responsabbli għal-vetturi li suq huma. Billi għaw Malta għanna distanzi żgħar u toroq dojuq, sibna li l-aħjar trakk huwa d-DAF LF. Jien soqt numru ta' ġenerazzjonijiet ta' DAF LF biss l-aħħar verżjoni ippressjonatni ħafna fit-tork, għax għalaw Malta tgħinha ħafna fit-tlajja. Il-ħolma tiegħi u x-xewqa li kieku jkolli naħdem barra minn Malta hija ġol Ewropa. Ġa esperjenza ta' din u kienet esperjenza sabiħa li tinżel mill-Ingilterra, Franza, l-Italja u finalment tibqa' niżel hawn Malta. Li kieku kelli ħabib barrani u jitħajjel jiġi suq hawn Malta, l-ewwel ħaġa li ngħidlu biex ma jersaqx hawnhekk apparti ċ-ċajt. Li kieku jkolli jiġi hawn Malta parri li ntieħju lezzjonijiet abbinati għat-toroq ta' hawn Malta, peress li hawn kojos kbira hawnhekk imma still ix-xogħol tiegħi ma nibdlu ma' xejn.